Il-kobor tal-iskandlu skema PagPN huwa riflessu ukoll fil-mod kif huma diversi l-opinjonisti li qed jażlu li jiddedikaw l-ispazju li għandhom fil-ġurnali biex jiktbu dwaru. Kif ukoll ma naqsux l-osservazzjonijiet dwar kif dan ħareġ aktar fil-beraħ il-qasma interna fil-Partit Nazzjonalista. Fost oħrajn fit-Times of Malta kitbet Michela Spiteri f'artiklu bit-titlu Il-ħoss silenzjus ta' Simon Busuttil. Hawnhekk appellat biex Simon Busuttil jippubblika l-fatti kollha, xi ħaġa li sa issa ma jridx jagħmel, però fi kliema dan għandu jkun priorità. Should be opposition leaders' priority. But oddly enough, Busuttil is having none of it, biex nużaw klima eżatt. Spiteri fissret kif it-terremot politiku li tkellem dwaru Simon Busuttil verament ċaqla lil Partit Nazzjonalista miċ-ċentru tiegħu. Innotat ukoll l-inkonsistenza ta' Busuttil kif l-ewwel reazzjoni immedjata tiegħu kienet li l-flus ta' DB huma maħmuġin u li se jroddhom lura iżda ftit jiem wara bidel femtu u qal li dawn huma flus legali leġittimi u mhux se jroddhom lura lid-DB. L-eks-Ministru Nazzjonalista Michael Falzon fuq il-Malta Today ukoll kiteb dwar dan l-iskandlu. Staqsa jekk il-flus mogħtija lil Partit Nazzjonalista mid-DB ġewx imniżla fil-lista ta' donazzjonijiet lil Partit Nazzjonalista għadda lill-Kummissjoni Elettorali. Il-Kummissjoni li se tkun qed tinvestiga l-Partit Nazzjonalista dwar din l-iskema li ħoloq Simon Busuttil innifsu. Dwar dak li għaddej fil-Partit Nazzjonalista kiteb ukoll Noel Grima of the Malta Independent fejn qal li l-iskandlu ta' DB wera biċ-ċar it-taħwida fil-ħsieb tal-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista. Osserva kif il-ħsara u l-gravità ta' dan l-iskandlu ħarġet aktar fid-der meta Busuttil mar fuq il-programm Iswed fuq l-abjad fejn komdu biex jiġi intervistat. Innota wkoll kif fl-istħarriġ il-Prim Ministru qed ikompli jżid il-fiduċja minkejja dak kollu li jgħid u jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni. Grima jinnota l-konsegwenzi tal-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista li jmur l-elezzjoni bħaġa waħda f'moħħu, il-Panama. Da minflok attitudni li tindirizza l-problemi tas-soċjetà Maltija u li toffri soluzzjonijiet konkreti. Fuq kollox Noel Grima fakkar fit-twissijiet li tan il-Partit Nazzjonalista u qal li l-partit tandu l-istess doża ta' arroganza tal-aħħar elezzjoni li huma jafu kollox u l-aħjar. Fuq kollox jirmarka kif il-politika tal-konfront ma tħallix riżultati. Simon Merċi għawet mill-awturi ta' rapport ta' telfa tal-Partit Nazzjonalista u kol kiteb dwar is-suġġett u dwar in-nuqqasijiet fl-oppożizzjoni. Qal li l-oppożizzjoni hija bitter, għamlet insiela ta' żliet ħżiena u ħadet deċiżjonijiet fejn persuni onesti ingħataw il-ġenb għax qalu l-verità. Fi kliem Merċiqa, individwi diżonesti jew fi kliemu eżatt sleazy għadhom jirrenjaw f'tal-pjetà.